Intervista li saret lu fil-programm inkontri li tratta situazzjoni fi xandir nazzjonali, il-Kummissarju Ewropew John Dalli tkellem dwar in-nuqqas ta' demokrazija li teżisti fi xandir tal-Istat. John Dalli li kien imġiegħel mill-Prim-Ministru Lorenz Gonzi jirriżenja fuq rapport fals li għamel Joe Zara, jgħid il-Preżentatur Lou Bondi uża l-programm tiegħu f'dan il-komplott skandalus li sar kontrih. Però Lou Bondi, żgur li kienu parti minn Kukkanija li kienet qed tipprogramma din l-afsa fuq. Però wkoll jiġifieri jiena ngħid x'relazzjoni kellu ma' Joe Zara nnifsu. Tajjeb, dak iż-żmien ma ninsewx ta' Joe li Joe Zara kien offru 2 miljun euro jekk il-klijenti tiegħu jieħdu l-kuntratt illi kienu qegħdin jobġezzjonaw fuq. Il-Kummissarju Ewropew John Dalli qal li kien ikun kritiku kull darba li kien jara id-demokrazija fil-pajjiż titnaqqar kemm mill-att ta' xandir kif ukoll mill-att ekonomiku. Sodisfatt li konna akkwistajna f'pajjiżna kienet id-demokratizzazzjoni tal-ġid fil-pajjiż. Fej il-ġid tal-pajjiż kien imxarret għal kulħadd. Jena l-lum qed nara li dan qed jiġi kkonċentrat f'idej ftit nies. Il-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulici Orlando fl-istess programm akkuża lil Lou Bondi b'er fil-mod kif imexxi l-programmi tiegħu u qal li kien dispost jikkonfronta dwar dan. Inti parti mill-kumpanija li forma parti minnha wkollu Bondi. Jiena semgħet illu Bondi. Diġà tlek u nerġa' ngħidlek u għattilek fil-passat. Meta trid tagħmel xarabank. Inkunu qegħdin jingħinu Bondi. U dak li għattaw ma nintaq xejn u ngħidlu iktar ta' ngħidlu ħafna iktar. Anton Attart, il-kap eżekuttiv tal-PBS iddefenda l-programmi tal-Where's Everybody, dan fost l-oħrajn għaliex iħallu l-kbir l-istazzjon nazzjonali li huwa issussidjat mit-taxxi tal-poplu.